Fi stqarrija ta' 350 kelma biex jiddefendi lil Beppe Fenekadami l-Partit Nazzjonalista ma li sinġim Arnofs kelma dwar l-isfida li reġa' għamel il-Partit Laburista lil Viċi Kap. It-tnejn il-Partit Laburista nnota kif Fenekadami baqa' ma ppubblikax l-irċevuti tal-VAT u l-invoices tax-xogħol li sarlu fuq l-estensjoni li ngħatat lilu biex jibni t-tielet sular fil-palazz tiegħu fil-Gargur. Dan minkejja li ġimgħa ilu l-Ministru Chris Cardona sfidah ineħħi d-dubji li dan ix-xogħol sarlu bi pjaċir. Inti għamilt extension tad-dar tiegħek. Lest li tipproduċi l-invoices. Ix-xogħol minn għamilulek. Nista' Le, wieġibni. Jiena ħan niċċallenġak sal-lejla, inti kont iċċallenġajtni biex nipproduċi kuntratti ta' kiri. Jiena qed nagħmilek l-istess challenge. Inti lest li sal-lejla tipproduċi l-invoices tal-extension tad-dar tiegħek? Jiena għamilt It-tnejn il-Partit Laburista qal li biex iserraħ moħħ in-nies Fenekadami għandu juri trasparenza u jippubblika min kien il-kuntrattur li jagħmillu x-xogħlijiet fuq id-dar tiegħu u s-subcontractors li seta' qabad il-kuntrattur ewlieni. Għandu jgħid kemm ħallas ta' dawn ix-xogħlijiet u l-irċevuti tal-VAT ta' ħlasijiet ta' xogħlijiet li saru. Beppe Fenekadami mhux talli ma ppubblikax dawn id-dokumenti iżda fi stqarrija tal-Partit Nazzjonalista lanqas biss saret referenza lihom. Minflok il-Partit Nazzjonalista attakka lil Prim Ministru, il-Ministru tal-Enerġija u s-Saħħa u ċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru. Il-Partit Laburista qal li jekk ma jippubblikax din l-informazzjoni bażika allura wieħed ma tieħx tort jikkonkludi li Fenekadami għandu x'jaħbi, filwaqt li oħrajn qed jinnotaw li 8 ijiem wara li saret l-isfida jagħmel x'jagħmel Beppe Fenekadami mhux se jneħħi suspetti, anke għax fit 8 ijiem isiru ħafna affarijiet.